Il-paraboli huma forma letterarja oħra li nsibu fil-Bibbja. Allura la forma letterarja mhux bil-forsi hija rakkont storiku fih innifsu. Il-Kostituzzjoni Dommatika li nsibu tal-Konċilju Vatikan it-tieni dwar ir-rivelazzjoni ta' Alla, jisimha Dei Verbum, il-kelma ta' Alla, fil-paragrafu 12 tgħid billi Alla fl-Iskrittura mqazza tkellem permezz ta' bnedmin u fi kliem il-bnedmin min ifisser l-Iskrittura mqazza biex jifhem sewwa dak li Alla rid jarrafna għandu jfittex b'attenzjoni x'fehmu jfissru l-kittieba sagri u x'oġbu Alla jarrafna bi kliemhom. Biex insibu l-intenzjoni tal-kittieba sagri għandna nagħtu każ ukoll fost ħwejjeġ oħra il-forom letterari. Għaliex il-verità titqiegħed quddiemna u titfissrilna b'modi differenti skont jekk it-test ikunx ta' storja jew ta' profezija jew xi forma poetika jew forom oħra ta' espressjoni. Jeħtieġ mela li l-interpretu ifittex is-sens li l-kittieb sagru rid ifisser f'ċirkostanzi determinati skont il-kondizzjoni ta' żmienu u tal-kultura tiegħu permezz tal-forom letterari użati dak iż-żmien. Għaliex biex tifhem sewwa dak li l-kittieb sagru jgħid bil-kitba, għandna nqogħdu attenti sew għall-manjieri kif kienu soltu jifmu jew ifissru rwiehom jew jirrakkuntaw in-nies fi żmien tal-kittieb sagru, sew għall-mod kif kienu jġibu ruhom bejnietom il-bnedmin dak iż-żmien. Imma l-ewwel iridu nagħmlu differenza bejn ċerti forom ta' taqbil, pereżempju il-parabola, differenti mill-metafora, differenti minn tixbiha, differenti minn allegorija. Il-kelma parabola ġejja mill-Grik paraballo, tqiegħed ħdejn. Tqiegħed żewġ oġġetti jew idejat ma ġemm xulxin biex tqabbilhom jew ixxebbaħhom flimkien, l-aktar li noqorbu fil-Malti huwa bil-kelma tixbiha. Diġà allura għandna forma letterarja, mod kif nitkellmu u nikdbu, li fil-qofol tagħha għandha l-iskop li tqabbel żewġ affarijiet ma' xulxin. Parabola mhux biex tittieħed fiha nifisha, imma biex tqabbel żewġ persuni, żewġ kunċetti, żewġ idejat, żewġ temi. Għax hija forma letterarja mhux bil-fors li storikament il-ġraja tal-parabola tkun ġrat, ngħidu aħna li kien hemm wieħed Samaritan li veru għen lil wieħed ludi li waqa' f'idejn il-ħallelin fil-parabola ta' Samaritan it-tajjeb. Mhux se nsibu l-fdar arkeoloġiku tal-lukanda li s-Samaritan ħa lil dak il-midrub fiha, jew inkella li kieku kellek tistaqsi minn kien il-missier u ż-żewġ ulied tal-parabola tal-Iben il-ħali ma kienux se jgħidulek it-tali jew it-tali għax veru eżistew storikament. Ma fid-dinja tar-rakkonti, fid-dinja tal-komunikazzjoni tat-tagħlim, għandu sens u influss qawwi ħafna il-kuntest li fih issir il-komunikazzjoni jew inkella r-rakkont. Għalhekk irridu nagħmlu differenza bejn tixbiha għax iż-żewġ elementi tal-paragun dak li qiegħed jitqabbel ma jkunux imqablin flimkien biss bħala eżempju. U l-paragun ta' bejnietom fil-każ tat-tixbiha huwa nfisser bil-kliem bħal. Ngħidu aħna Ġesù fil-kapitlu 10 tal-Evanġelju skont San Luqa l-vers 3 jgħid lid-dixxipli qiegħed nibatkom bħal ħrief qalb lill-pup. Jiġifieri xi tkun il-ħajja ta' min huwa mibgħut jekk tkun bħal taħrief qalb lill-pup. Jew inkella fl-Evanġelju ta' San Matteo kapitlu 24 vers 37 Ġesu jgħid bħal fi żmien Noe hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem x'hemm jiġbaħ il-ħajja fi żmien Noe ma dak li jiġri fl-aħħar tad-dinja. Tixbiha tqabbel fis-sens ta' dik hija bħal l-oħra. Il-metafora mbagħad ħaġa hija mqabbla ma' oħra biex tbiha tfisser xi kwalità ta' dak li qiegħed jiġi mqabbel, hekk pereżempju fil-diskors tal-Muntanja, kapitlu 5 tal-Evanġelju ta' Matteo. Ġesu jgħid intom il-melħ tal-art, jew intom id-dawl tad-dinja. Jiġifieri d-dixxipli għandhom il-kwalità li jkunu bħal melħ għall-ikel.
jew bħad dawl fid-dinja għall-oħrajn. L-Evanġelu ta' Mark kapitlu 8 vers 15 ċesu iwissi oqodu attenti mill-ħmira tal-Farizej u ta' Erodi, il-kwalità tagħhom li influenzaw b'mod ħażin. San Pawlu koll juża l-metafora fl-ewwel ittra l-Korintin kapitlu 12 nsibuħ juża l-metafora tal-ġisem ta' Kristu, lura membri differenti li kontribwixxu għal funzjoni tajba tal-ġisem sħiħ. L-kwalità ta' ġisem sħiħ huwa li l-membri tiegħu ikunu maqudin fl-imkien. Fl-ewwel ittra l-Korintin kapitlu 6 vers 19 jagħtina wkoll il-ġisem bħala tempju li fih jammar Alla. Kwalità ta' dik il-binja, mhux bil-fors binja fiżika li fiha jammar Alla. Bħat insibu l-allegorija li hija wkoll kompożizzjoni letterarja oħra li fiha l-elementi kollha tagħha barra sens ordinarju tagħhom ifissru xi realtà oħra barra dak li huwa normalment aċċettat skont il-fema tal-awtur. Jekk Ġesù fl-Evanġelu ta' San Ġewan kapitlu 10 jgħid jiena jien ir-raj it-tajjeb fl-allegorija li juża, rridu naraw min ifisser l-Iskrittura, rridu naraw xi kwalitajiet għandu ir-raj tajjeb ma' dawk li huma in-naġġ tiegħu, dak li jridu jimxu warajh, dak li biex jieħu lil dawk afdati f'idejh lest li jħalli rħajtu għalihom. Jew inkella fl-istess Evanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 15, Ġesu jgħid jiena id-dilja u intom il-frijej. F'din l-allegorija, naturalment, mhux qed jitkellem fid-dilja u l-frijej fihom infushom, kif nafuhom aħna, imma jieħu dawk il-kwalitajiet tal-frijej li jieħdu mid-dilja dak kollu li jagħtihom il-ħajja u jagħmlu l-frott skont dak li huma. Fl-interpretazzjoni tal-parabola, mbagħad għalhekk bħala regola, m'għandniex nitfgħu l-attenzjoni tagħna fuq dettalji li jsebħu l-parabola biex jiżviluppawha fl-istorja, imma nfittxu it-talima li jkun fehm jagħti l-awtur bl-istorja sħiħa rrakkuntata minn Ġesù. Element wieħed huwa l-importanti jew li jiddomina dak li bih l-awtur irid iwassal it-talima tiegħu. Elementi oħra li jidħlu fl-istorja tal-parabola huma importanti biss biex l-istorja tiftiem u naslu għal messaġġ finali aħħari ta' dik il-parabola. Fl-Evanġeli il-parabola hija storja finta, mhux bil-fors ġrat, imma hija aktar meħuda mill-ħajja ta' kuljum. Allura nsibu paraboli dwar il-bidja, dwar is-sajd, dwar raħħala, dwar slaten u sudditi, dwar il-familja, nisa tad-dar, id-dejn u l-bqija. Hija storja li għandha lan li twassal messaġġ wieħed liktar tnejn. Biex blajnuna ta' tixbiħat, parabola hija storja biex tqabbel, jagħtu talim reliġjuż aktar għoli. Sa mill-mod kif tintiseġġ għandha l-iskop ġenerali li tfarfar it-trab mill-kuxjenza jew mill-mod taħsib ta' min jismagħha. Per eżempju, jekk il-Lut kienu jemnu illi l-proxmu huma Lut oħra bħalhom, fil-parabola ta' Samaritan it-tajjeb, Ġesù jrid donnu jfarfar dan it-trab li l-proxmu mhuwiex biss il-Lut l-oħra, u dan skont kif anke jgħid il-ktieb tal-Levitiku kapitlu 19 vers 18 u Deuteronomju kapitlu 6 vers 5 li Ġesù stess jew il-kallalaref tal-Iskrittura jikkwota huwa stess, Ġesù jfarfar dan it-trab illi l-proxmu mhuwiex il-Lut biss l-oħra, imma saħansitra l-għadu tiegħu kif kienu is-Samaritani u l-Lut. Parabola, storja finta, aktarx qasira, meħuda mill-ħajja ta' kuljum, intenzjonata bil-iskop li għan illi dak li jkun mhux jgħid kemm isabiħa, kemm jaf jirrakkonta Ġesù, imma jien x'se nagħmel u din it-talima li toħroġ mill-parabola.